Is-sena l-oħra l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS permezz tal-Aġenzija għas-Servizzi Terapeutiċi u tal-Komunità l-ECTS trattat aktar minn 2300 każ. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet fl-uffiċini tal-istess aġenzija li fiha ingħata rendikont tal-ħidma ta' din l-aġenzija tul l-2021. Fl-istess waqt, ġew spjegati l-funzjonijiet ewlenin tal-Aġenzija li topera minn 8 ċentri fi 8 lokalitajiet madwar Malta u direttorat ieħor f'Għawdex li kollha kemm huma jinkludu 8 servizzi differenti. L-Aġenzija ECTS timmira li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja fil-komunità f'pajjiżna permezz ta' żvilupp soċjali sostenibbli. Dan tagħmlu billi individwi u familji jingħataw għajnuna speċjalizzata permezz ta' professjonisti foqsma differenti biex fost oħrajn jiġu miġġielda il-faqar u l-esklużjoni soċjali u t-titjib ta' ħiliet differenti. Thomas Gallia li huwa d-direttur tal-operat tal-Aġenzija ECTS spjega kif is-servizzi preżenti huma kollha offruti fiċ-ċentri fil-komunità sabiex ikunu aktar aċċessibbli mill-lokalitajiet differenti. Kollox fl-2021 minn dawn iċ-ċentri ġew trattati aktar minn 1500 każ, aktar minn 350 każ minnhom kienu każijiet ġodda. Madankollu Gallia spjega wkoll li l-Aġenzija toffri servizzi terapeutiċi speċjalizzati fid-djar tal-individwi li kwalifikaw għal din l-għajnuna, partikolarment familji bit-tfal. Tanna wkoll is-servizz tat-terapija fid-dar. Dak huwa servizz speċjalist illi aħna qed nofru terapisti li jmorru fid-djar tan-nies blan illi jippreservaw il-familji. Dawn jaraw familji li huma primarjament qed isegwhom iċ-child protection, looked after children u s-servizzi tal-komunità. U l-antana huwa li kemm jista' jkun it-tfal jibqgħu jitrabbew mal-familji tagħhom. Brabta ma' dan is-servizz ta' terapija fid-dar, Gallia spjega wkoll li b'kollox fl-2021 ġew trattati 578 każ. Flimkien ma' dawn il-każijiet kien hemm ukoll 267 każ li ġew trattati taħt il-programm bl-isem Incredible Years. Dan il-programm jitratta il-prevenzjoni ta' problemi b'relatati mal-imġiba ta' tfal. Fost affarijiet oħra, jinkludi wkoll għajnuna għal ġenituri li jistgħu jaffaċċjaw diffikultajiet brabta ma' trobbija ta' wliedhom. Il-Ministru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon faħħar dawn is-servizzi minn din l-Aġenzija fih dan l-FSWS u spjega li dan qed ikompli jinkoraġġixxi lill-familji biex jemmnu fihom infushom. Saħaq li bekk qed jintbagħat messaġġ ċar lil dawn il-familji li hemm tama li sfidi indirizzawhom huma. Il-Ministru Falzon aċċenna wkoll għad-diskors tad-Direttur Thomas Gallia u rrimarka l-importanza ta' trattament speċjalizzat fil-qalba tal-komunitajiet anke fid-djar tal-persuni in kwistjoni. Il-Community Services kif jgħid ismu stess u l-Home-Based Therapy Services huwa servizz illi servizz soċjali bħal kull servizz soċjali ieħor imma jmur pass oltre fejn hawnhekk is-servizz mhux wieħed jiġi ġo uffiċċju jew ġo distrett partikolari fis-sens distrett ta' uffiċċju distrettwali, imma nkunu aħna li mmorru għand in-nies illi nkunu hemmhekk fil-komunità u anke għand in-nies direttament.